F'jum wieħed daħlu xejn inqas minn 1650 applikazzjoni għal skolasajf. Biex issa total ta' applikazzjonijiet għal skolasajf laħħaq is-6650 applikazzjoni. Din is-sena skolasajf ser tkun qed tibda fl-ewwel ta' Lulju, jiġifieri 15 qabel is-soltu. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni għas-Servizzi edukattivi li tieħu ħsieb il-programm ta' skolasajf qalet li għandek ċentri ta' skolasajf li diġà mtlew. Wara ġurnata, għaliex ukoll kellna dal-ammont kbir li applika wara l-ewwel ġurnata, l-ammonti bdew jonqsu għalfejn għaliex kien hemm xi ċentri li ġew fully booked u allura naqsu wkoll. Għat-tfal se tkun esperjenza edukattiva mill-isbaħ wara aktar minn 3 xhur il-bogħod mill-iskola. Spjegat Kembri li saħqet fuq kif bħalissa qed issir ħidma biex it-tfal ikollhom attivitajiet edukattivi ekstrakurrikulari f'ambjent sigur. Aħna ma rridux illi joħorġu tfal nieħduhom l-iskola u qed impoġġuhom f'periklu jew friskju la lilhom, la lil ħaddiema li jaħdmu mal-Fondazzjoni u isqanqas lill-soċjetà in ġenerali. U allura se nkunu qegħdin nimxu ma' dan il-protokoll, se jkun hemm sanitizers, se nkunu qed naraw it-temperaturi, insomma, se jkun hemm protokoll li jkun qed jimxi miegħu. L-applikazzjonijiet għal skolasajf reġgħu fetħu u jgħalqu nhar it-tlieta li ġej. Il-benefiċċju għal ġenituri li waqfu jaħdmu minħabba l-imxija biex jieħdu ħsieb lil uliedhom ġie estis sa 3 ta' Lulju. Dan sar eżatt ma' żmien meta skolasajf se tibda skont il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.